iż-żmien in-nies raw lil Ġesu u d-dixxipli tiegħu sejrin. Kienu ħafna dawk li jarfuhom u telqu jiġru lem bil-mixi nies mill-bliet kollha u waslu qabilhom. Xi niżel l-art mid-dgħajsa ra kotra kbira ta' nies u tħassarhom għax kienu qishom naċ bla ma għandhom raj u qabad jallimhom ħafna ħwejjeġ. Meta kien sar il-ħin ġmielu, resqu d-dixxipli tiegħu u qalulu: dan post imwarrab u ġa sar ħafna ħin. Ibagħthom ħajmorru fl-irtsietet u fl-irħula tal-qrib jixtru xi ħaġa x'jieklu. Iżda hu weġibhom: għatuhom intom x'jieklu. Qalulu: u aħna se mmorru nixtru b'200 dinar ħobż biex nagħtuhom x'jieklu. Imbagħad staqsihom: xi kemm għandkom ħobż? Morru waraw. Meta saru jafu qalulu: 5 u 2 ħutiet. Imbagħad ordnalhom iqiegħdu lil kulħadd bil-qiegħda ġema' ġema' fuq il-ħaxix aħdar u n-nies inxteħtet fl-art 100 u 50. ħa il-5 ħobżiet u 2 ħutiet, rafa' għajnejh lejn is-sema, birek, qasam il-ħobżiet u tal kisriet lid-dixxipli tiegħu biex inewluhom lin-nies qudiemhom u qasam ukoll is-2 ħutiet bejniethom ilkoll. U kulħadd kiel u xaba' u ġabru l-bċejjeġ li fadal mill-ħobż u l-ħut u mlew 12 qoffa u kienu 5000 raġel dawk li kienu bil-ħobż. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Hemm xi ħaġa f'din id-dinja li verament tista' taqtanna l-ġuħ u l-għaġġ profond li aħna nesperjenzaw. Folla kbira ta' nies inġabru biex jisimgħu lil Ġesu, bla dubju għax kellhom il-ġuħ għall-kelma tal-ħajja. Meta sar fil-għaxija, id-dixxipli ta' Ġesu rridu jibatuhom lura lejn djarhom għax huma ma kellhomx ir-riżorsi biex jitimgħuhom. Huma kkummentaw ukoll li kieku kellhom jonfqu l-flus biex jixtru x'jieklu lil dik il-folla kbira, kienu jridu jonfqu tal-anqas paga ta' 6 xhur. Ġesu, il-ħobż tal-ħajja, ħa il-ftit li kellhom, 5 ħobżiet u 2 ħutiet. U wara r-rat ħaj lill-missieru tas-sema, qasmu lil kulħadd sakemm kielu u xebaw. Il-mulej dejjem hekk jimxi magħna. Ikun ridna nagħtuh il-ftit tagħna bil-fidi u l-fiduċja fih li hu kapaċi jimmultiplikah għal ġid tal-oħrajn. Il-miraklu ta' Ġesu li jitma' il-5000 raġel huwa l-uniku wieħed irrakkuntat fl-4 Vanġeli. X'inhu s-sinifikat ta' dan il-miraklu? Dan il-miraklu fakkar lil poplu fil-providenza ta' Alla meta temaħħom fid-deżert, meta kienu taħt it-tmexxija ta' Mosè. Dawn meta qabadhom il-ġuħ, Alla batilhom il-manna x'jieklu. Dan l-ikel kien bitħejjija għal veru ħobż li jinżel mis-sema kuljum fuq l-artali tagħna li hu Ġesu innifsu. Hu l-uniku li jissodisfa il-ġuħ spiritwali tagħna u min jiekol minn dan ma jmut qatt imma jgħix b'Ġesu għall-eternità. Inti tersaq lejn Ġesu biex tagħtih il-ftit tiegħek fiduċja li hu bih se jibdel il-ħajja tiegħek u tal-oħrajn. Ġesu, il-ħobż ħaj li jinżel kuljum f'kull qudiesa li titqaddes. Jiġi
biex ikun il-ħobbs li jgħajjex lilna l-koll. Qiegħed tersaq b'qalb safja biex tirċevih? Jew tħallih jistenna waħdu fit-tabernaklu tal-knejjes tagħna? Mulej, int tissodisfa x-xewqat l-aktar profondi tal-qlub tagħna billi titmana bik innifsek fl-Ewkaristija mqazza. Imlini bil-gratitudni u għatini qalb ġeneruża biex nagħmel ħin għalik biex nipprepara bil-qrar u niġi nintaqa' miegħek fil-quddiesa u tqarbina, anki dik ta' kuljum. Għamel li nkun ukoll ta' xhieda għal ta' madwari biex huma wkoll jiġu jduqu mill-benna li int biss taf tagħti, il-benna tiegħek innifsek. Amen.